Il-partitarji u kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista għadhom indeċiżi dwar min se jkun il-kap nazzjonalista li jmiss wara Bernard Grech. One News ikkonferma dan meta l-ħadd filgħodu kien barra id-Dar Ċentrali jistaqsihom huma u deħlin għall-Kunsill Ġenerali. Ma' ġurnalista ta' One News bosta qalu li għadhom ma jafux. Sinjur, għandek preferenza għal kap tal-Partit Nazzjonalista? Sissali. Għandi ma nafx, ma nafx miħireċ u mux ħireċ. Ġerat, mandiċ. Xalissa għadna ma nafux, inħallu kollox miftuħ. Għalissa lieta. Għalissa għaduk minn iwis, u għadu ħat ma tafannomina. Sanara minn ħireċ u batnara. Le, mandiċ. Ieħor għalinna li fil-Partit Nazzjonalista huma kollha tajbin. Laqwa wieħed li għandna ġo Malta. Thank you. Kollha tajbin tagħna. Kollha tajbin tagħna, m'għandix preferenzi ma' ħadd. Ieħor għalinna li hu favur Adrian Delija. Għandek preferenza għal kap tal-Partit? Għal Dr. Adrian Delija. Minnaħa l-oħra ieħor għalinna li m'hemmx għażla u għalih Delija laqqas biss għandu jikkontesta. Hemm smit tajbin. Ma naħsibx li għandu joħroġ għall-kap jiena. Fuq li ġara l-aħħar darba ordiri. Oħra tenniet kif kulħadd ikollu il-preferenzi tiegħu dwar min ikun kap. Ikun hemm, dejjem ikun hemm, f'kull elezzjoni ikun hemm, imma irridu naraw mbagħad. Staqsejnihom ukoll jekk mill-ġdid jerġa' jsir Adrian Delija bħala kap nazzjonalista għandux ineħħel il-Carol Aquilina u Beppe Fenekada mill-partit. Dawn it-tnejn kienu fuq quddiem fost is-17 Blue Heroes li spiċċaw qaċtuh minn kap nazzjonalista fis-sajf ta' 5 snin ilu. Partitarja Nazzjonalista qalet lil One News li Carol u Beppe għandhom jirtiraw mill-politika. Inaħħuhom li, però they should know better and retire. Partitarji oħrajn għalunna li ma jafux u d-deċiżjoni għandha tiġi minn Delija nnifsu jekk ikun il-kap. Ma ħsibx li hija xi ħaġa jista' jiddeċiedi il-kap. Karol u Beppe dejjem kienu kontra Delija. Naraw nbidlux l-affarijiet. Dawk inħallih fidejh biex jiddeċidu jew ħadd m'għandu jindaħal il-kap u jmexxi. Dak u jafu. Jiddeċidiju mbagħad. Ifimni, għażla tiegħu. Ifimni dik opinjoni tiegħu. Nistennew u naraw. Dak jaraw. Oħrajn qalu li l-Partit Nazzjonalista illum ma jgawdix mill-lussu li joqgħod iqaċċat in-nies miħdanu. Taħseb li jekk Delija jkun kap irid iqaċċat xi nies? Sfiduċjawha. Ma naħsibx li għandna l-lussu li nqaxtu n-niesu. Partitarji oħrajn qalulna li ma jistgħu jgħidu xejn għalissa. Ħanajdlek ma nistgħu ngħidu xejn għalissa. To be honest, aħjar ma ngħid xejn for the time being. Għandi, imma nżomma għalija. Kunsillier ieħor li kien se jattendi għal Kunsill Ġenerali għalilna hekk. Ħanajdlek ħanini ma tantx nifhem fil-politika ta'.